allegazzjoni fuq frodi, fuq korruzzjoni, fuq trading in influence. Affarijiet tal-lens. Fi meta inti kont responsabbli politikament. Ilhom miftuħin, ma nafx ma tafx bija, ġifieri di. Kombinazzjoni kien fetaħa Ispettur Ferris, Jonathan Ferris, li din defendejt. Jekk tistaqsih jista' jgħidlek. Qed nitkellem fuq inkjesta partikolari. Qed nitkellem fuq inkjesta partikolari li infetaħ mill-Ispettur Jonathan Ferris fuq il-lens fi żmien meta inti kont responsabbli mill-lens. Ma nistudix. Le, fiċ-ċert, jekk trid nistantik il-referenza, Għamel xogħlu, tajjeb. Le, l-inkjesta għadha miftuħa. L-inkjesta għadha miftuħa, 7 snin wara. Inkjesta bħal dik li jista' jkollok applikazzjonijiet politiċi. Inti daw ma taħsibx li għandhom ikollhom terminu bil-liġi. Mhux aċċettabbli le, illi jkun hemm inkjesti illi jdumu iktar minn ċertu ammont ta' snin u jwaqqaf il-faċilitajiet għal public inquiry ħajkollu konsegwenzi mhux sbieħ barra minn Malta. Partikolarment wara dak il-vot li ittieħed illum propju dalgħodu fil-Parlament Ewropew fejn issa il-funding għal Malta, il-funding tal-finanzi Ewropej ġi marbut intimament ma' kemm Inti insinuajt b'iktar mod ċar li kien hemm Ministru tal-Gvern li kien involut fil-ħajst. Mod jiena. Inti repetejt. Jiena repetejt jew aħjar irreferejt għal dak li Vince Muscat il-koħħu qal fil-bidu ta' dis-sena l-Pulizija. Ma nagħmlux il-proċessi xi ħaġa tar-radio issib filgħodu, xi ħaġa illi nispekulaw u nagħmlu konġetturi għaliex hekk minflok inkunu qed ngħinu l-proċess, inkunu qed nimminaw l-istess proċess.